Kienet l-ar ġurnata fl-aħħar ġimagħtejn minn kemila li faqqet il-kriżi tal-coronavirus f'pajjiżna. Fl-aħħar 24 siegħa 10 każi ġodda ta' persuni pożittivi sabiex issa l-każijiet ta' coronavirus f'Malta laħqu 48 każ. Dan wara 12 jum minn mindu feċ l-ewwel każ konfermat. Fost l-10 każi ġodda kien hemm żewġ ta' anzjani, raġel ta' 70 u ieħor ta' 73 sena. Fl-ewwel każ ir-raġel ħass sintomi fid-9 ta' Marzu u ġie rikoverat 9 ijiem wara. Mhux magħruf eżatt kif dan l-anzjan setaħa l-virus għaliex ftit li xejn kellu kuntatti man nies u ma sifirx. Daħal b'sintomi ta' deni qawwi, sola u ġieħ fil-griżem. Fit-tieni każ, ir-raġel ta' 73 sena ittestja pożittiv waqt li kien jinsab rikoverat l-isptar Mater Dei brabta mal-każ tal-healthcare worker illi immarka pożittiv għal COVID-19. Flimkien miegħu ittestja pożittiv raġel ta' 57 sena illi kien ukoll rikoverat l-isptar Mater Dei. Brabta ma' dawn iż-żewġ każijiet ingħalqet sala oħra fl-isptar. Kien hemm żewġ każijiet oħra f'sala oħra differenti. Immedjatament li għamilna hija li dawn it-tnejn trasferjajnihom lejn l-Infectious Diseases Unit. Il-pazjenti l-oħrajn li kienu fl-istess kamra ma' dawn il-pazjenti għamilnilhom it-test swab ukoll u ħarġu negattivi. Għalaqna is-sala mill-ewwel u għamilna wkoll kwarantina tal-istaff li kienu in contact ma' dawn il-pazjenti. Kien hemm ukoll koppja Taljana residenti Malta mara u raġel 34 sena li wieħed minnhom kien espost għal persuna pożittiva fuq il-post tax-xogħol. Nejn oħra pożittivi kienu żewġ fajliet li huma qraba ta' xulxin ta' 26 u 27 sena rispettivament. Ġew lura Malta fil-11 ta' Marzu minn Berlin jumejn wara li bdew iħossu is-sintomi. Il-professur Charmaine Gauci spjegat li dawk il-persuni li kienu abbord it-titjira qed jiġu kkuntattjati sabiex isirulhom it-testijiet meħtieġa. Fil-waqt li mara ta' 48 sena riżultat pożittiv wara mawra f'Londra. Madankollu ġie preċiżat li s-sintomi ħarġula wara li waslet lura Malta u żammet ma' direttiva tal-kwarantina mandatorja. Id-disa każ kien dak ta' raġel ta' 37 sena illi ma sifirx u mhux magħruf minn fejn seta' ġie infettat. Madankollu Prof Gauci sostniet illi kellu kuntatt fuq ix-xogħol ma' barrani illi ġie lura mill-Ingilterra. Finalment, żagħżugħa ta' 26 sena immarkat pożittiva. Hija qariba ta' tifel ta' 3 snin illi għadu f'iżolament fl-isptar. Waqt il-konferenza tal-aħbarijiet, il-professur Charmaine Gauci saħqet li jekk issa qrobna kważi l-50 persuna pożittivi għal COVID-19, il-każijiet qed ivarjaw fin-natura tagħhom, fejn apparti dawk importati hemm dawk trasmessi lokalment minn persuna l-oħra, fil-waqt li l-kura qed tkun differenti għal dawk l-aktar vulnerabbli fost l-oħrajn fil-każ taż-żewġ anzjani. Issa bdejna naraw xi ħaġa li bdejna diġà nistennew li jista' jkollok nies li ma tkunx taf eżatt minn fejn kellhom trasmissjoni eżatt, allura jista' jkun hemm ftit każijiet ta' local transmission fil-komunità. Hija konfermat ukoll li hemm numru ta' healthcare workers li jinsabu fi kwarantina kemm minħabba li ġew lura mis-safar kemm għaliex intbagħtu taħt iżolament kif ukoll f'dawk il-każi li b'xi mod jew ieħor kellhom kuntatt mal-healthcare worker li riżulta pożittiv għal COVID-19. Superintendent ta' Saħħa Pubblika kkonfermat l-emenda li saret flat dwar is-saħħa pubblika fejn jingħad li l-istess pretendent tista' tpoġġi kundizzjonijiet differenti għal kwarantina mandatorja ta' ċerti persuni li jipprovdu servizz essenzjali. Ispjegati li dawn il-persuni jistgħu jissejħu jidħlu x-xogħol qabel l-iskadenza tal-kwarantina jekk skonti jkunu fi stat ta' saħħa tajjeb. Jaċċaħdet rapporti li kienu qed jiċċirkolaw fuq il-midja soċjali li f'Malta kellna l-ewwel fatalitajiet brabta ma' COVID-19. Prof Gauci saħqet li dawn il-persuni li sfortunatament tilfu ħajjithom sarulhom swab tests u markaw fin-negattiv. Saqsejna wkoll il-Charmaine Gauci dwar ix-xenarju illi kolna lockdown. Aħna qegħdin kemm jista' jkun inżommu nies ġewwa. Fejn aħna waqqafna dawn il-mass events li nies ma joħorġux, waqqafna l-iskejl, dawn huma kollha miżuri fejn in-nies qegħdin ngħidulhom aħna biex kemm jista' jkun joqgħdu ġewwa jaraw x'jistgħu jagħmlu fid-dar. Tul il-jum ma saret ebda konferenza tal-aħbarijiet mill-Prim Ministru Robert Abela l-aħħar aġġornament min naħa tiegħu kien jumejn ilu. Intant, tard it-tlieta bil-lejl spika l-ġest mill-isbaħ ta' diversi familji il ħarġu fit-twieqi u l-galleriji ta' djarhom japplawdu l-ħidma bla waqfin illi qed iwettqu l-ħaddiema kollha fil-qasam tas-saħħa kif ukoll mijiet ta' uffiċjali pubbliċi oħra illi huma frontliners. This is nice. Woo!
Anke il-port workers u l-ħaddiema tal-Freeport ingħaqdu ma' dan il-ġest. Fil-waqt illi f'xi lokalitajiet it-tislima waslet permezz tal-lob tan-nar. Kollu kien fturija ta' gratitudni għal kollha illi b'xi mod jew ieħor qed jgħinu lill-poplu Malti u Wawċi bis-sagrifiċċji u l-ħidma tagħhom f'dan iż-żmien tan delikat. Il-Partit Nazzjonalista wkoll ser ikun qed itgħajjar il-bandiera Maltija fuq id-dar ċentrali u fuq il-każini tiegħu f'ġest ta' solidarjetà u fturija li aħna f'dan il-mument għandna ninaqdu bħala poplu wieħed.